Nilqakom għal dan l-aġġornament tal-aħbarijiet. Il-viżjoni tal-Partit Laburista hija waħda ta' xogħol sostenibbli fawdex għall-Awċin. Dan qalu l-mexxej Laburista Joseph Muscat meta kien qed jindirizza it-tmiem tal-Kungress Reġjonali għal Għawdex fix-Xewkija. Joseph Muscat qal li kull nifs u kull ħidma tal-Partit Laburista ser tkun iffukata għal dan il-għan biex kull żagħżugħ li jrid jibni il-karriera, il-familja u l-futur tiegħu f'din il-gżira ikollu l-opportunità jagħmel dan. Raġel ta' 29 sena mill-Eklin jinsab fil-periklu tal-mewt wara li kien involut f'inċident ta' traffiku ħdejn ir-roundabout ta' bejn Ħalqormi u l-Marsa. L-inċident seħħ fl-4 ta' filgħodu bil-karozza tinqeleb fuq is-saqaf u ma titneħħiex mill-post qabel it-8 ta' dalgħodu. Il-Prim Ministru Interim tal-Libja Mahmoud Ġibril qal li xtaq li l-eks mexxej Libjan ingħata lill-ġustizzja ħaj biex bekk kien ikun jista' jkun jaf x'kienu l-ġustifikazzjonijiet tiegħu talli wettaq atti atroċi fuq il-poplu Libjan. Sa dan it-tant illum il-Kunsill Transitorju Libjan jiddikjara l-Libja bħala pajjiż ħieles. Id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono jinsisti li l-Ministru Ostingat għandu jarfa' responsabilità politika fuq ir-riforma tat-trasport pubbliku u jirriżenja mill-kariga. F'intervista mal-ġurnal The Malta Today, Franco De Bono qal li b'dak li għamel Ostingat qed jimbarazza lill-Partit Nazzjonalista, lill-Gvern u lill-pajjiż. Sa dan it-tant waqt intervista ta' sija fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru ma laqax l-isfida ta' Franco De Bono biex tintrefa' responsabilità politika fil-kwistjoni tal-arriva. Imma l-ewwel darba Lorenz Gonzi ddikjara li min għamel l-esperiment tar-rotot falla f'xogħlu. Fl-aħħar 3 snin id-dejn tal-Gvern żdied b'aktar minn 1,500 miljun euro. Dan ifisser li 27% tad-dejn kollu li għandu l-pajjiż sar minn wara l-aħħar elezzjoni ġenerali. Illum il-mexxejja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qed jiltaqgħu sabiex jieħdu azzjoni fuq il-kriżi finanzjarja tal-Unjoni Ewropea. Il-Kanċillier Ġermaniż Angela Merkel qalet li temmen li sa nhar l-Erbgħa il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea ikunu fasslu pjan biex jipproteġu l-ewro. One News mill-ġdid magħkom fil-bulettin tal-aħbarijiet tas-7:09 ta' filgħaxija. It-tempa 24 ta' Ottubru ser ikun ftit jew wisq imsaħħab waqt iċ-ċemxin li jsir imsaħħab bil-possibilità tax-xita filgħaxija. Viżibilità tajba, riħ ħafif mill-vant, l-ogħla temperatura 22 grad, l-inqas temperatura 17 grad, indiċi UV 4. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa 4.7 mm, xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 69.5 mm, baħar ħafif, imbagħad ftit li xejn. Temperatura tal-baħar 22 grad.